Fl-Università Antika fil-Belt ittellet sessjoni ta' taħriġ dwar it-traffikar uman għal membri tal-Girl Guides bħala parti mill-inizjattivi tal-kampanja Uman bħalek. It-taħriġ jiffoka fuq forom differenti ta' traffikar uman u fuq is-sinjal li juru persuni li jkunu sfaw vittmi ta' dan ir-rejat. Il-Chief Commissioner ta' Malta Girl Guides Claire Duff iddeskrivit il-kontenut tal-programm bħala għodda utli li bija wieħed jara f'sitwazzjonijiet perikolużi. L-edukazzjoni li hemm bżonn biex ikunu jafu iktar fuq human trafficking u x'inhuma l-elementi li jaqgħu taħta għaliex anke lilna tista' tmiss. Mhijiex xi ħaġa ta' hemm barra biss, Malta hawn każi wkoll u tajjeb li jkunu jafu. Meta indirizzat li dawk preżenti s-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli saħqet fuq l-importanza tal-għarfien fil-ġlieda kontra traffikar uman. Dan kien taħriġ importanti ħafna għaliex kellek qrib il-50 leader fil-Girl Guides li jaħdmu Malta u Għawdex u b'kollox qed naraw li se nilħqu 1200 tifla madwar Malta u Għawdex li huma membri tal-Guides. Il-taħriġ ingħata mill-Lara Dimitrovic, avukat li taħdem fil-qrib ma' vittmi ta' traffikar uman u direttur tal-Fondazzjoni għad-Drittijiet tan-Nisa. Fit-tmiem l-attività, is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli ippreżentat ċertifikati lil dawk li attendew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.